Il-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa tinsisti li l-Freeport Terminals għandu jħallas il-planning gain ta' 955,000 euro. Din id-deċiżjoni ttieħdet mill-Awtorità tal-Ippjanar u l-kumpanija qed tappella minna bl-appell mistenni jinstema' fl-4 ta' Ottubru. Il-kumpanija tajt li din is-somma mhix planning gain, jiġifieri kumpensa l-inkonvenjent li jkun sar mill-iżvilupp. Minflok qed targumenta li din hi multa li m'għandix tkun mitluba tħallas. Il-planning gain kien marbut ma' permess tal-installazzjoni ta' krejnijiet ġodda u l-Freeport Terminals qed jgħid li dawn inaqsu l-impatt ambjentali, speċjalment minħabba rekwiżiti ġodda fid-dawl u l-ħoss. Iżda issa s-Sindku ta' Birzebbuġa wieġeb għal dan l-appell u qal li l-impatt ambjentali li qed tiffaċċja l-komunità ta' Birzebbuġa huwa wieħed akkumulat matul is-snin. Fl-istess ħin intqal ukoll li minn xhieda u dokumenti li se jippreżenta l-Kunsill Lokali hemm provi li t-tniġġis akwistiku mhux talli ma naqasx iżda żdied. Filwaqt li saret referenza għal diversi liġijiet u l-politika tal-istess awtorità, il-Kunsill ta' Birzebbuġa argumenta li l-awtorità għandha l-poter li timponi din il-planning gain. Għalhekk il-Kunsill talab li Tribunal tal-Appelli biex jikkonferma l-kundizzjoni imposta f'Diċembru tas-sena li għaddiet u l-Freeport iħallas il-kważi €1,000,000 lin-nies ta' Birzebbuġa. Fi żmien amministrazzjoni preċedenti ħlas simili li kellu jsir u kien ilaħħaq is-€750,000 kien inħaffer deċiżjoni tal-Kabinett.